Il-firda fil-Partit Nazzjonalista ġiet innotata anke waqt il-budget imressaq mill-Gvern għas-sena d-dieħla. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kellu l-messaġġ tiegħu ta' kritika għall budget, l-eks kap Nazzjonalista Adrian Delija għażel li jkollu l-messaġġ tiegħu ala rasu. Saħansitra Delija kellu messaġġi ddisinjati tiegħu li ppubblikhom fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. Delija għamel dan wara l-ġimgħa l-oħra Times kienet irrappurtat li huwa rrifjuta li jkun parti mix-shadow cabinet tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg. Mat-Times il-kap Nazzjonalista konferma li Delija qallu li jippreferi ma jkollux portafol fix-shadow cabinet. Delija li baqa' membru parlamentarju fl-aħħar jiem mindu ma baqax kap tal-Oppożizzjoni tkellem ta' spiss fil-Parlament, ma jridx ikun parti mix-shadow cabinet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista anki jekk Bernard Gregg offrilu u xtaqu li jkun parti. Il-Times irrappurtat li Bernard Gregg insista li Delija jkun parti mix-shadow cabinet tiegħu. Intant sorsi qrib id-Dar Ċentrali li issa reġa' hija kontrollata mill-establishment ta' wara Bernard Gregg irreferow għal kliem ċans mitluf li uża Delija fil-kampanja rasu dwar il-budget. Dawn is-sorsi qalu li n-nies ta' Bernard Gregg ma ħadux tajba li Delija telaq ar-rasu u sostnow li l-uniku ċans mitluf kien ta' Delija stess għaliex issa lanqas kap ma baqa'.